Antonello Bena jtikom merħba 86 episodju mis-sensiela botta u risposta u kif ukoll is-sena tajba dan għaliex illum qegħdin fl-ewwel tandira tagħna għall-sena 2025. Illum għandna programm mimli daqs bajda fejn għandna diversi temi x'niddiskutu u ma qabel xejn ukoll jkollna nibqgħu naqra din is-sena fuq nota kemm xejn ħażina il għaliex ser ikollna ħaqqu illi Lorjana Brinkat ħallit il-tim ta' botta u risposta daqstant ukoll. Nixtieq nirringrazzjawha ta' xogħol impeccabbli illi għamlet matul din is-sena u nofs li għamlet bħala announcer tal-paġna, ovvjament ser nkunu qegħdin nħabbru announcer ġdida għal nhar it-tnejn biss biex nibdew ukoll l-ewwel parti tal-programm tagħna għanna l-Marċ Krembri li sertina u koll it-temi li għan id-diskutu l-lejla, nfakrukom u koll li għedin live, għanna stant kull min jixki jintervjeni matul dan il-program, jisqassix domanda l-penni li nispettivi li ser kollna ju l-ilna għadin meċu dal-program jista' jagħmel dan sezzjoni illi għanna miftuħa għalikom ma dina xandira sezzjoni tal-kummenti. Imma nibdaw mill-ewwel billi naraw naqra it-temi tal-programm tal-lejla, Mark Krembri fidejk. Fil-programm tal-lejla aħna niddiskutu Luke Littler jidħol fl-istorja tad-darts professjonali. Manchester United iżommu lil Liverpool fid-draw ġewwa darhom. Milan jirbħu l-ewwel onur tal-istaġun Taljan. L-FA Trophy tiftaħ il-bibien tagħha għal dan l-istaġun. U kif innotajtu bħalma jiġri fl-ewwel programm ta' Jannar dejjem nagħtu naqra spazju wkoll il-kampjonati dinija tad-darts li koprejna anke b'mod estensiv matul il-festival minit fuq il-paġna tagħna mill-Kamra Sportiva. Għal dan il-għam ukoll miegħi fuq il-linja għandna lill-President tal-Malta Darts Association, Sur Tony D'Emanuele. Tony, l-ewwel is-sena tajba lilek, nispera li qed tismana. Is-sena tajba lilek, Antonello, u merħba tal-programm. Mela Tony, fi żmien il-miliet kellna kampjonati dinija tad-darts mill-iktar interessanti. Fejn fost spikat ukoll l-istorja tal-Luke Littler illi fl-età ta' 17-il sena sar l-iżgħar champion tad-dinja fl-istorja tad-darts. Kemm kien it-tennis suċċess tiegħu f'Alexandra Pellis. Ekku, Luke Littler qed iħalli impatt qawwi fil-logħba tad-darts. Fil-fatt Luke Littler kiteb ismu fl-istorja tad-darts huwa l-iżgħar plejer li qatt rebaħ il-World Championship fl-età ta' 17 sena. Dan il-plejer li se jkun ta' inspirazzjoni kbira kemm għaż-żgħażagħ u kemm għal dawk kollha dilettanti tal-logħba tad-darts. Littler li beda jipprattika din il-logħba ta' żgħira ħafna, anzi pjuttost min jixtieq jidħol u jara. Fuq social media hemm video jiċċirkola illi Luke Littler wadda pid-darts ta' 18 xahar. U xi ħaġa li laqtitni f'dan il-video hija illi dan iż-żagħżugħ kif kien wadda pid-darts ta' meta kien żgħir għadu jwadda pid-darts għall-ġurnata mqazza tal-lum. Jiġifieri din ifisser li dan il-plejer ta' 17 sena huwa il-fenomenu tal-logħba tad-darts. Oħra, fit-tieni post spiċċa Michael Van Gerwen illi tilef finali oħra, biss jiena konferma tiegħi naħseb illi l-polza favoritu xi ftit. Naħseb. Iva, ħalli ngħidlek, ma nistax ngħid li l-polza favoritu. Għax il-polza titla darba, imma la darba ma nstelat taqleb bracket system. Peress li ħafna mit-top seeded players bdew ifallu milli jkomplu jgħaddu around ta' wara, ġie aktar faċli għal Michael Van Gerwen biex jibqa' għaddej. U dak kien wieħed mill-fatturi li aħna rajniha hekk. Sepp li illum xorta nistgħu nqisu lill-MVG bħala wieħed mill-aqwa players li għandna f'dan l-isport. Iva naħseb li nistgħu nibqgħu noddu lil Michael Van Gerwen bħala wieħed mill-aqwa players f'dan l-isport. Dan mhux biss qed ngħidu jiena, imma dan qalu il-PD's Chief Executive Matt Potter fejn ħabbar il-lista tal-players li ħajadu sem fil-Premier League li dal-waqt jibda fis-6 ta' Frar jibqa' dej sa' 29 ta' Mejju. Fost dawn it-tmien l-aqwa players tad-dinja
huwa inkluda lil Michael Van Gerwen. Allura bekk nista' ngħid li Michael Van Gerwen għadu li wieħed mill-aqwa players li għandna fil-logħba tad-darts. Fuq il-Premier League se noħodlok ftit kumment iktar tagħti ħalissa nixtieq nibqa' fuq il-kampjonati. Fuq il-Championship fil-fatt. Min sorprendik iktar dis-sena u min iddiżappuntak iktar? Ħanaraw naqblux. Bla dubju, l-aktar plejer li sorprendini dis-sena għalija personali fuq li rajt jiena huwa Ryan Joyce. Fuq dik il-logħba li għamel kontra Luke Littler fir-raba' round bl-iskor ta' 4-3 favur Luke Littler. Li l-logħba seta' tmarret iż-żewġ naħat, ġifieri it-tnejn kienu qegħdin tajbin anzi pjuttost biex ma ngħidlek li Ryan Joyce tilef iċ-chances tiegħu. Naħseb li dak l-aktar bniedem l-impressjonani fil-logħba. Relentless huwa plejer li anki f'Alexander Peliska mill-darba rajna mar tajjeb ħafna kien hemm sena minn Eżatt, proset. tal-finali fil-fatt. Eżatt. U bħala delużjonijiet? Mela delużjonijiet kien hemm aktar minn wieħed. Bla dubju aħna kif ġiġa tkellimna aktar il-qoddim. L-aktar plejers li d-daludjani bla dubju kien Luke Humphries li huwa champion tas-sena li għaddiet illi tilef logħba kontra Peter Wright bl-iskor umiljanti ta' 4-1 imma din hija logħba tad-darts ma tistax tgħid u ma tistax tibqa' tiffinalizza fuq ir-riżultat. Plejers oħra li id-daludjawni ta' vera kienu Michael Smith u Gary Anderson li huma it-tnejn former world champions u ma rnexxilhomx jagħmluha imqarsa l-kwart tal-finali. Plejer ieħor li vera id-daludjani kien Johnny Clayton, avolja ġie ma' Gerwin Price u telef il-logħba li Gerwin Price huwa plejer tajjeb imma xorta stess id-daludjani din is-sena stennejt ħafna u ħafna aktar minnu. Jien fuq Gary Anderson il-kol wieħed mill-plejers favoriti tiegħi ikolli ngħid kienu l-ikbar delużjoni anke l-fatt li kellu sena tajba ħafna, Iva, għalek fil-fatt. Eżatt. Għalek fil-fatt jiena daħħaltu fil-lista, illa li huwa wieħed mill-aktar plejers li nammira fil-logħba tad-darts. Imma naħseb li l-iktar id-daludjani naħseb li kien Luke Humphries. Sewa wis, mela semmejna l-Premier League, din il-ġimgħa kien hemm ukoll il-lista tal-plejers li jsejħdu sehem fil-kompetizzjoni. Littler, Humphries, Van Gerwen u Rob Cross għaddew mir-rankings minnaħa ta' Style PDC, l-asliet l-oħra kienu Stephen Bunting li nistgħu ngħidu hekk kienet għażla meritata u ġustissima. Eżatt. Naħseb kien hemm sorpriża li kienu Chris Dowie, Nathan Esposito u Gerwin Price. L-opinjoni tiegħek? Eżatt. Fil-fatt kien hemm diskussjoni fejn kien hemm ħafna li spiċċaw deluża ħafna biha din, però kien bħalma ġiġa għatlek il-Chief Executive Matt Potter tal-PDC illi iddeċieda li jieħu din id-deċiżjoni u jdaħħal daw il-plejers. Jiena milli qed nara fil-formazzjoni tiegħu hawnhekk għandu 6 plejers li kienu champions tad-dinja. U tnejn minnhom Chris Dowie naħseb illi daħħalhom kif nista' nifhem jien fl-opinjoni tiegħi mill-esperjenza li għandi naħseb li daħħalhom bil-points of merit. Sewa wis, l-aħħar domanda, semmejna diversi plejers professjonali, biss is-sitwazzjoni fix-xena lokali tad-darts. Meta se tiġi dik il-ġurnata li forsi naraw plejer Malti fil-futur jikkompeti jekk mhux fil-kampjonati dinija forsi tournament li huna iktar miftuħ għall-amateurs, il-UK Open, jew forsi x'tournamenti ieħor minn daw tal-PDC, m'hemmx x'inhuma l-prospettivi għall-plejers lokali. Jiena l-prospetti huma sbieħ dejjem u għandna plejers li ġew huma preparati illi jaslu sa dawn it-tip ta' kompetizzjonijiet. Jien dejjem kont ottimist. Il-possibiltajiet dejjem jistgħu jkunu jibqgħu hemm. Il-fattur ewlieni tal-plejer Malti li jsiba daqsxejn diffiċli u sfortunatament il-plejer Malti dejjem saba diffiċli huma l-sponsors. Għax biex tagħmel pass bħal dan u tidħol
għal ċertu kalibru ta' kompetizzjonijiet, irrid ikollok sponsor. Jekk ma jkollok sponsor peress li dawn il-kompetizzjonijiet ikun hemm ħafna spejjeż fihom, bil-fors trid għajnuna minn xi ħadd. Issa fil-fatt il-fattur ewlieni tagħna kien li il-plejer biex jagħmel dan il-pass importanti li trid ikollok il-finanzi. Jiena naħseb li għandna plejers biżżejjed, għandna plejers lesti, imma bħalma ġiġa għatlek trid il-flus. L-ewwel nett hija easy li tajda li ħanqum filgħodu, ħantir, ħammur għax jien irid nagħmel hekk għax għandek bżonn il-flus għall-loġing, għandek bżonn il-flus għall-ikel, għandek bżonn il-flus għall-vjaġġi. U dawn huma kollha spejjeż. Jiġifieri il-plejers Maltin dejjem sabuha daqsxejn diffiċli biex jagħmlu dan il-pass. Ara biex inkun għad kollox, aħna nduru d-dinja. Opens immorru kollhom kien. Imma ma jiswewkx flus daqskemm jiswewk dawn il-kompetizzjonijiet illi titoqgħod tivvjaġġa minn post għal ieħor il-ħin kollu. Allora daqshekk. Mela, grazzi lilek Tony ta' dana l-intervent Nirringrazzjak. tiegħek. Nirringrazzjak u grazzi. Għal-mafda l-program, semmorru għal-waqfa qasira ta' rami, però b'għamana il-għaliex il-parti marbuta mal-futbol se tibda dal-waqt se nitkellmu fuq il-futbol Ingliż fuq l-ewwel item li għandna fuq l-aġenda. Ibqgħu magħna 3 minuti ta' waqfa u nidħlu lura għal-tieni parti tal-programm. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-aqwa laħam ta' kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Jippreparaw ukoll affarijiet homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna iktar. Ikollhom ukoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Mela żuru il-ħanut ta' Michael's Butcher li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien qabel il-ħanut tal-Lumen 2000 u taraw bajnejkom li m'hemm ħadd taqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna ta' Facebook ta' Michael's Butcher dan li jinsab il-Ħamrun jew inkella ċemplu fuq 2124 8651 jew inkella 7904 7220.
Merħba l-ura t-tini parti tal-programm botta u risposta kif għedin taraw issa ħan nitkellmu fuq il-logħba spettakolari li kellna nhar il-ħadd bejn Liverpool u Manchester United logħba spiċċat skor ta' 2-2 qabel xejn. Karl, insellimlek u s-sena tajba lilek. Mela, kif tidni nitkellem jekk inkum muted? Sur direttur, is-sena tajba qed narak abjad karti u x-xita nirranġak. Issa fuq ix-xita nitkellmu, anzi għax ħan nitkellmu. Nsellem il-ħbib tagħna tal-United u tal-Liverpool li tawna logħba sabiħa u jien onestament għalkemm jiena super partes insomma Roma, il-Liverpool inħobbhom daqsxejn minħabba l-fatt li għandi t-tifel kbir iffissat fuqhom, imma jalla t-tim tal-United jaġġeġi fil-glorja kif niftakru meta jien kont żgħir għax di bħal kampjonat Malti, m'għandik xilbelt. U jiena aħna l-imrobbijin dal-aħħar żmien naraw il-United bħala tim qawwi, nieħu pjaċir iktar ma jkun hemm it-timijiet tajbin u sodi iktar nieħu gost għax dak il-futbol. U mbagħad minnu l-aqwa iħawwelu. Eżattament, mela, issa fuq ix-xita li qed issemmin se nitkellmu żjed il-qudiem. Għalissa ħan nitkellmu fuq ix-xita l-Ingliż però. Għandna wkoll fuq il-pen lil Alexander Grima, moderatur tal-paġna fuq Facebook LSC Malta, u lil Robert Mizzi, segretarju memberships tal-Manchester United Supporters Club Malta, li nixtieq nirringrazzja wkoll tal-lejla qribhom jingħaqdu magħna. Infakrukom ukoll li qegħdin live għal kull min jixtieq isaqsi xi domanda f'dan 25 minuta li ġejjin jista' jagħmel dan fuq is-sezzjoni li għandna miftuħa għalikom fil-fatt diġà għandna xi kummenti minn is-Sur Norman Buħaġar li xtaq jawgura s-sena tajba lit-tim kollu tal-Kamra Sportiva u lejla s-sena tajba lilek Norman grazzi tal-lejla qed issegwina mill-quċċata tal-Premier League. Mela, Alex Robert, neħu naqra l-ewwel kummenti tagħkom fuq il-logħba ta' nhar il-ħadd, ovvjament jibda Alex, importanti tixellu l-mikrofon it-tnejn li intom għandu minħabba l-fatt li Liverpool kienu home. Mela, Korrejt, korrejt hekk Antonella. Iva, Tajjeb, kienet logħba li kien hemm daqsxejn expectations mhux ħażin fuqha ħanejdu hekk bħal dejjem. Għalina dejjem tiqpa l-logħba tal-istaġun, jiġifieri jkunu fejn ikunu fil-klassifika il-Manchester u l-Liverpool. Għalina nħossu li dik hija l-aqwa logħba u l-ikbar logħba tal-Premier League, ovvjament għaliex iż-żewġ teams huma l-iktar teams li rebħu il-kampjonat. U bħalma ġara dejjem apparti dik il-logħba ta' 3 snin ilu ta' 7 b'xejn, il-logħbi dejjem ikunu 50-50 bejn Liverpool u Manchester United. Anke meta l-United kif semma l-ħabib tagħna Karl kienu jkunu fil-glorja tagħhom il-Liverpool kemm il-darba rebħulhom ukoll. U naħseb li din il-partita swied biex il-United ikunu ekstra motivati u jippruvaw ifattu wkoll għall-forma illi kienu jinsabu fiha. Naħseb illi ippreparaw ħafna il-United għal din logħba, deru illi kienu motivati ħafna wkoll u taw performance li kienet tajba ħafna. Min-naħa tal-Liverpool naħseb illi ilhom issa daw l-aħħar ftit partiti fej saqajna kienet ħafna iktar fuq il-gass, issa tlaqni naqra free il-karozza, u naħseb illi mal-United però minkejja kollox Liverpool kellhom iktar chances fil-logħba mill-avversarji tagħhom, ġifieri minkejja li forsi deret mod ieħor, però naħseb illi riżultat għal din il-partita li kienet ta' livell qawwi ħafna, kienet ta' livell immens, kien ġustifikat. Għalina però li kellna l-vantaġġ ukoll fil-logħba wara li ingħata l-ewwel penalty f'25 sena f'Anfield f'logħba Liverpool Manchester United, ġifieri kien ilhom 25 years Liverpool ma jkollhom penalty home kontra Manchester United. Naħseb illi stajna żammejna l-logħba anke żewġ substitutions li kien hemm bżonn isiru, però damu ma saru f'dak l-istadju. Però wieħed irid ukoll jammira l-wirja tal-Manchester għaliex
naħseb illi l-manager tagħhom issa qed joqgħod iktar u adatta tattika fejn anka neutralizza il-wingbacks tal-Liverpool ġifieri il-Trent u l-Robertson ma ħallihomx jagħmlu dawk l-overlaps li xtaqu għax beda jitfa' double marking fuqhom kull darba ġifieri anka Trent minħabba illi kellu il-Fernando u l-Dalio ħin kollu ġejjin fuqu bdew iċaħduh milli jagħmel dak l-overlapping li jkun jixtieq u anka beda jinqabad iżu bil-ħaltej fuq il-markatura li rid jagħmel. Ġifieri naħseb illi kienet ukoll anka l-kundizzjonijiet tal-logħba kienu straordinarji minħabba l-kesħa li kien hemm, però naħseb illi kienet logħba divertenti u li in the end kellha riżultat ukoll ġust. Robert, l-ewwel kummenti tiegħek, jekk jogħġbok. Għanet grazzi tal-istadina, Antonello. Kif għal Alex, l-lob kienet loba eċitanti ħafna għal min kien għal minnu neutrali li jemmin ixwet minnu. Kienet loba sabiħa u li zgur id-divertiet, ġiviri. Aħna meta bħala supporters u akkaniti meta naraw United naħseb dal-axħar konna iktar timbatu mill-li nieħdu pjaċir, imma dik kienet logħba fejn kif intqal l-United taw logħba tajba, il-players naħseb illi għamu għall-okkażjoni wkoll u forsi wieħed jista' jgħid illi huwa daqsxejn frustranti wkoll il-fatt illi forsi l-players huma għall-logħbiet kbar bħal magħmlu mas-City u mal-Liverpool u logħbiet oħra li suppost ikunu iktar aġevoli qed imbagħtu ħafna da season fihom. Wieħed ma jistax jinsa wkoll li hemm sistema ġdida l-players qed jadattaw għas-sistema ġdida, ovvjament il-manager il-ġdid jilgħab sistema differenti. Ma Liverpool United labu bit-tlet central defenders, tlet difensuri ċentrali u żewġ wingbacks li għal-ħin kienu kollet jiddefendu ġifieri għalqu wara sew. L-ewwel 20 minuta naħseb Liverpool kienu ħarġu tajjeb u l-United kellhom jiddefendu anke kien hemm xi ċansijiet, però mbagħad il-United isu fil-parti ċentrali tal-logħba naħseb li improvjaw ħafna u qasmu l-logħba mal-avversarji. Qabel il-halftime kien hemm iċ-ċans ukoll li l-United jiskorjaw l-ewwel gowl u fallewh u bdejna naħsbu li ovvjament jista' jagħti il-każ bħalma ġranna logħbiet oħra tas-season li tibda tfalli ċ-ċansijiet u mbagħad l-avversarji jiskorjawlek isibulek ballun u ssibha diffiċli ħafna biex tirkupra. Skorjajna l-ewwel gowl u hemmhekk kien hemm element daqsxejn ta' diżappunt għaliex ma rnexxinniex forsi nimmaneġġjaw daqsxejn il-logħba aħjar għax kien hemm reazzjoni kif wieħed jistenna wkoll konna qed nilagħbu away ground. Li ovvjament l-atmosfera mhix faċli u Liverpool kien hemm reazzjoni u ġabu draw u anke mbagħad skorjaw il-penalty li forsi nitkellmu fuq iktar il-penalty iktar il-qudiem. Però mbagħad li ammirajtu ħadd pjaċir li kontrarju għal ma ġara ġieli f'logħbiet oħra fejn morna minn taħt u t-tim qisu jikrolla, it-tim kien kapaċi jagħmel reazzjoni. U dik ir-reazzjoni sarfet fil-gowl ta' draw u naħseb illi l-logħba baqgħet maqsuma mbagħad ukoll u forsi fl-aħħar issa ovvjament wieħed jista' jiddiskuti qatt ma aħna nkunu nafu jekk Zirkzee kienx offside jew le ma Maguire kellu ċans li jrebaħ il-logħba lill-United bl-aħħar xut tal-logħba li ovvjament ta' favori. Inserta li difensur, saqajta difensur hemmhekk u x-xut mar fuq il-lasta. Liverpool kellhom iċ-ċansijiet mitlufa fl-ewwel taqsima, United kellhom dak iċ-ċans tad-deb mitluf fl-aħħar tal-logħba. Min taħsbu kienu l-iktar ċansijiet deċiżivi? Ibda inti Robert, u mbagħad ikun jista' jwieġeb Felix. Iva, dana kulħadd taħares lejn iċ-ċansijiet u jiena ngħid li
ovvjament kif qed ngħid seta' wieħed jiddiskuti kienx offside jew le, però hemmhekk kien match winner dak ma kienx hemm ċans li t-tim jirkupra ġifieri kieku skurjajna dak il-ballum. Dak kien match winner li ovvjament kien jagħti rebħa lill-United. Żewġ timijiet kif għadd kellhom iċ-ċansijiet tagħhom. L-United kontrarju għal ċertu logħbiet naħseb li ħolqu ċansijiet f'din il-logħba għax ġieli rajna logħbiet tal-United fejn batew ħafna biex u kienet diżappuntanti għalina bħala supporters li naraw logħbiet fejn jinħolqu ftit ċansijiet, però f'din logħba kien hemm iċ-ċansijiet u forsi sinifikanti wkoll li apparti li Martinez li huwa center half skorja l-ewwel goal l-ikbar ċans li rebaħna l-logħba ġie għand center half ieħor ġifieri is-center halves tal-United b'xi mod jew ieħor kienu jikkontribwixxu għall-attakk ukoll li hija sa ċertu punt innovazzjoni għaliex bil-manager ta' qabel naħseb kienet sistema iktar riġida. Jidher li hemm daqsxejn flessibilità fis-sistema ta' kif jintlab il-futbol taħt il-manager il-ġdid taħt Amorim jidher li l-players hemm ċertu flessibilità fil-moviment tagħhom ukoll li hopefully jiġalna nimprovjaw ir-riżultati li s'issa ma tantx kienu sodisfaċenti. Alex. Chances iż-żewġ teams kellhom, ġifieri kif qed jgħid tajjeb ħafna Robert, l-aħħar ċans tal-logħba waqaf saqajn Maguire li ovvjament kultant jidher li mar ħafna iktar barra, però ma kienx daqshekk barra, ġifieri f'dak il-moment mhuwiex faċli, però ftit qabel eżatt kellhom il-Liverpool ukoll ċans kbir li waqa' fuq għand Van Dijk illi spiċċa f'idejn il-goalkeeper ukoll. Jiġifieri se tant kemm kienet logħba ċitanti u ta' livell illi mbagħad ħafna drabi anke lejn l-aħħar it-tattika kważi ttir barra mit-tieqa illi prattikament iż-żewġ teams ħolqu ċ-chances tagħhom. Kont qed naqra statistika li kważi temmena ma Liverpool ħolqu chances dil-logħba iktar milli ħolqu meta rebħu 7-0. Jiġifieri inkredibilment kellhom iktar chances. Issa jiena li nara l-Liverpool mhux il-logħba biss, ġifieri nerġa' narahom wara u nara lilhom biss. Fl-logħba jħolqu ħafna chances il-Liverpool anke Salah, jiġifieri Salah fl-logħba ġieli jkollu 5 chances, 4 jiskurja wieħed u jfalli 3-4. Ġifieri chances inħolqu fuq iż-żewġ naħat. Ovvjament mbagħad dak li jiġu skurjat li jgħoddu, ġifieri kien hemm goals sbieħ ħafna wkoll fil-partita, anke l-gowl ta' Gakpo għalija kien gowl straordinarju. U ovvjament kulħadd jilqa' kull ċans u kull gowl li jiġi fil-partita, ġifieri jiġi minn free kick, jiġi minn penalty, jiġi minn cross. Inti ovvjament f'logħba bħal dik importanti li ovvjament tinneutralizza u tieħu ċ-chances tiegħek. Però naħseb illi il-Manchester ukoll issorprendew ftit, naħseb anke lilhom infushom issorprendew għaliex issuperaw lilhom infushom f'din il-partita nħoss jiena. Ħolqu wkoll biżżejjed chances illi mhux biss kienu perikolużi u anke setgħu wkoll rebħu l-partita. Ġifieri naħseb illi kienet partita wkoll ta' livell straordinarju. Dalgħodu kont qed niddiskuti wkoll ma' xi ħbieb tiegħi, ovvjament aħna nitkellmu l-futbol minn filgħodu sa flaxija, u bdejna ngħidu li llum tim minn logħba l-oħra irid kompletament jaddatta kważi pjan ġdid. Għaliex inti tadatta ċerta tattika u jekk inti dik it-tattika, dik il-pjan, dak is-setup tibda tużaħ kull partita, isek tindara ftit, ġifieri tkun isek innovattiv, ovvjament bil-plejers li jkollok għad-dispożizzjoni tiegħek, tkun innovattiv f'kull logħba. U l-eżempju li ġibna kien tal-Arsenal ma' Newcastle, l-logħba li tal-League Cup li kellhom, fejn l-Arsenal dis-sena narawhom jibbażaw ħafna fuq set pieces, però Newcastle laqgħulhom tajjeb kienu preparati immens u l-pjan tal-Arsenal ġie qisu issa ormai kważi l-istess pjan li qed jiġri f'kull logħba. Ġifieri inti anke meta għandek tim illi jilgħab b'ċerta sistema u mbagħad ibiddel is-sistema, kultant joħloq daqsxejn ukoll innovazzjoni. Kif qal tajjeb Robert, il-Manchester issa qed jadattaw it-3-4-3 u forsi li din kienet il-partita li iktar poġġihom f'sitwazzjoni fejn jidraw u tihom iktar moral għall-logħbiet li jmiss. Ovvjament min-naħa tal-Liverpool
Is-sistema li qatt jaddattaw dis-sena hija xi ftit jew differenti minn dik li kienu jaddattaw qabel. Imma fl-aħħar tal-logħba mbagħad kultant anke inti jkollok tbiddel dawk il-pjanijiet u ċ-ċirkostanzi wkoll skont il-plejers li jkunu wkoll available f'dak il-ħin. Il-ħabib tal-Alex, kapaċi taħdem bidejk karta pesta Karta festa? Le. biex tista' tibda l-karru? Għax aħna għandna tradizzjoni għaw, meta jkun l-Antonello ngħidielu jiena, ara dis-sena mhux se ngħidielu, imma kellek tara l-Liverpool li fimni jagħmlu monument kbir u enormi il-klobb Mhux forsi. għax qegħdilhem kif ngħid it-tifel tiegħi x'jiena kull logħba nsegwi. U iktar dal-aħħar sent iktar mort Enfield mill-Olimpiku. Imma tfal ta' kollox. Jiġifieri jifhimni hemm ħalla legal kbir, ħasra għalkemm aħna ma nkunux nafu x'qed jiġri. Naħseb li l-Liverpool it's about time li dawk it-tliet kuntratti qawwija li fadal hemm bżonn li jisolvuhom. Jiena li jekk speċjalment ta' Salah jekk ma jitlux extension ta' sentej għalija bir-rispett kollu għandkom raġun taqbdu l-owners u tkarawhom lem. Lex, ifimni għandek u anka Trent, jiena lija Trent, pereżempju, jiena li għawet mill-aħjar li għaw in-ċirkolazzjoni ma jiddispjaċini. Għandek tifel tal-lokal, tifel hopp il-flok. Tifel trabbemmek, jaf kollox, bir-rispett kollu. Għatawilu di. Taffet waħ negattiv u jider. Iġifiri, naħseb il-Liverpool l-uniku problema li nista' nara li għandhom din is-sena huwa da id-dewmin u tnikkir mill-lat tad-diriġenza biex jew vija u va, ifimni, qegħdin iġibuhom. Dan huwa punt daqsxejn delikat, Karlu, u punt sensittiv ħanejdlek għaliex. Għaliex il-Liverpool mill-20 tim li hemm fil-Premier League huwa l-inqas tim li nefaq minnhom kollha. Jiġifieri dis-sena huwa tim li għamel profit propja mill-plejers tajjeb, jiġifieri imbieħu Carvalho, imbieħ Van der Berg, imbieħ Lee Clark, tajjeb. Plejers li setgħu anke jidħlu fit-tim dis-sena anke ġew loaned out bħal huwa Bajcetic li għandna bżonnu ħafna fl-opinjoni tiegħi. Però huwa mudell illi japplikaw sena wara l-oħra, ġifieri dana mhux l-ewwel darba li plejers li jiena nemmen setgħu taw sentejn oħra bħalma kien Firmino, pereżempju, Fabinho, illi jitħallew jitterminaw it-tmiem tal-kontratt tagħhom u jitilqu on a free transfer. Isu hemm tip ta' policy fil-klabb li plejer li ċert età ma jerġgħux jingaġġaw jew ituh kontratt ġdid. Hija deċiżjoni qisu il-mudell li jaħdem bih dan il-klabb ħanejdu hekk. Għalina s-supporters kif qed tgħid inti huwa daqsxejn frustranti għaliex aħna jannar jien nixtieqna li nara t-tim għalmenu jissaħħaħ midfielder ieħor b'difensur. Imma at this point kif qed tgħid inti kważi ġiet iktar priorità tara x'ħar ser jiġri minn dawn il-kontratti. Issa li ġara wkoll ovvjament inbidel il-manager, jiġifieri hemm manager ġdid, ukoll diriġenti ġodda li jridu jieħdu ħsieb il-kuntratti tal-plejers li ġew ingaġġati fl-aħħar xhur. Il-klabb ukoll ilu xhur issa li intefa' l-bejħ, jiġifieri l-owners ukoll poġġew il-klabb għall-bejħ, jiġifieri hemm ukoll dan il-perjodu li huwa ta' ftit ta' inċertezza wkoll mhux ħażin illi ħoloq ukoll dan x-xenarju u plejer kultant jgħidlek isma' ħanara l-manager il-ġdid, ħanara x'niġi offrut. Jiena naħseb li tlieta li huma jixtiequ jibqgħu mal-klabb għalkemm l-unika forsi tentazzjoni hija ta' Trent illi l-offer li għandu taħsibha darbtejn. Però nemmen li kemm Van Dijk u kemm Salah jixtiequ jibqgħu u anke Trent ta' nemmen li jixtieq jibqa'. Ġifieri issa tittara però l-offers jekk ikun hemm offers li ħajjiġu tejbilt lilhom hekk jaċċettawhom jew le, jew jekk in-negozjati li għaddejjin ikunux fruitful jew le. Però Liverpool dejjem jagħmlu l-business tagħhom bil-kwiet
jakkustaw players li kważi qatt ma tkun smajt bihom u għal-mod kif jimxu. Jiġifieri jixtru bil-għaqal ħafna ftit u l-iskwadra jżommu attrimt ħafna. Illi kważi tgħid isma' kif ħan ikkompeti, jiġifieri meta tara Chelsea, il-City, l-istess Manchester United l-iktar tim li nefaqu, jiġifieri l-Arsenal, tibda tgħid kif se nikkompeti magħhom. Imma mbagħad meta tara l-istaġun jibda għaddej għalmenu s'issa ħanejdu hekk dis-sena wkoll qed nikkompetu tajjeb. Ovvjament issa minn issa lem tittara. Biex tara il-legat minn kien hemm, jiġifieri jiena lija Klopp. Jiena lija Klopp messija. Ħalla immaġina jiena lija isu ħallilek garax b'16 Ferrari. Kellek Li Klopp huwa mirakulus u nemmen illi biex ikkompeta mas-City u mhux sammuru lura ma nemmen li kien hemm staġuni fejn għal punt jew għal gow jew għal deċiżjoni kontroversjali ġie mċaħħad milli jerbaħ unuri illi forsi anke lik jew tnejn oħra li kien ħaqqu jerbaħ. Tajjeb jiġifieri. Xemm wara hu. Issa, domanda l-ħabib tagħna tal-United. Għalkemm ma nħux pjaċir il-dan faħru jiena u hawnhekk mustaqbel miegħi l-editur. Biss taħseb li kellu raġun Jose Mourinho fuq il-plejers tal-United? Għax trid tqis li l-aħħar tazza li ttieħdet kienet bis-saħħa tiegħu u dan tgħidx kemm kien għal fuq l-organiku tat-tim. L-aħħar tazza, nikkorreġik naqra l-aħħar tazza. Għandek raġuni. Kienet mejju li għadda l-FA Cup li ovvjament ġifieri u qabelha kien hemm ukoll li Cup, ġifieri ta' Ten Hag, ġifieri għalkemm il-United mindu irtira Ferguson ma tantx nistgħu ngħidu li kellna deċenju tajjeb għax biżna l-10 snin issa, però at the end of the day intrabħu sitt-tazzi. Jiġifieri timijiet oħra fl-istorja tagħhom forsi jekk qed nikkomparaw ma' timijiet oħra li suppost qegħdin aħjar minnha ġifieri joħolmu li f'10 snin jerbħu sitt-tazzi ġifieri. Però kif qed tajt int hemm il-problemi fil-management, kien hemm problemi naħseb kbar ħafna għaliex kien hemm nies li qed jieħdu deċiżjonijiet li ma kinux jifhmu fil-futbol u konsekwentament il-klabb bata min-naħa ta' kwista players u tal-management kif jimxi. Mourinho s'issa għadu minn tira Ferguson għalkemm ħafna supporters tal-United stess forsi ma kienx joġobhom l-istil tiegħu għadu l-iktar coach statistically li kellu suċċess mal-United post Ferguson. Ġifieri bħala win rate u mill-unuri li rebaħ. Jiena ngħid li suppost issa għalkemm hemm supporters li diġà qed jistaqsu ċertu domandi fuq il-management il-ġdid tal-Ineos, eċetera, però suppost issa hemm nies li qed jieħdu deċiżjonijiet tajba fl-aspett tal-futbol issa u qed jista' jikkritika l-aspett tal-management u rajna rapporti fil-medja ta' xejn jiġri u x'mhux qed jiġri. Però naħseb illi mill-aspett ta' futbol anke jien għandi fiduċja f'dan il-manager jidher li manager żgħir promettenti ħafna, jaf xi jrid u nisperaw illi l-management jibbekkjah f'dak li għandu bżonn biex jaddatta s-sistema tiegħu għax naħseb li bħalissa kemm kif iddiskutejna kien hemm prestazzjoni tajba mit-tim kontra Liverpool jidher li t-tim għandu bżonn jissaħħaħ, speċjalment naħseb fl-opinjoni tiegħi bħala striker, hemm bżonn striker li jiskurja, probabbilment hemm bżonn ukoll wingback fuq ix-xelluk. So ma nafx hekk hux se jaslu daw issa f'Jannar fit-transfer window jew forsi fis-sajf. Però t-tim għandu bżonn jissaħħaħ għaliex saru ċertu akkwisti fil-passat li
apart li il-players forsi mhumiex tal-kalibru li wieħed jistenna tal-United, hemm il-problema l-oħra ta' fl-opinjoni tiegħi ta' ċertu kuntratti li nataw li ma jagħmlux assolutament sens. Li inti tagħti kuntratt ta' pagi straordinarji 5 snin u mbagħad jekk il-plejer ma jirnexxix diffiċli ħafna biex ċaqlaq il dan il-plejer għax ovvjament hemm kuntratt u hemm l-issues tal-pagi, eċetera, eċetera. So nispera li l-affarijiet isiru iktar bil-għaqal min-naħa ta' akkwisti u ta' management tal-klabb biex forsi r-riżultati jitjiebu. Mela, għax il-ħin temnu ma temnux jgħat jara. Mela, iva jew le, l-episodju tal-penalty li bih Salah ma impoġġa il-Liverpool momentanjament fil-vantaġġ. Kien jew le? Iva jew le? Robert Alex. M'hemmx dubju li kien. Robert. Kien indirizzat lejn l-asta. U fakkarni wkoll ftit fis-sena l-oħra fil-logħba home ukoll kellna penalty jew tnejn ukoll fil-logħba u konna mċaħdin minnu. Il-ballun kien fid-direzzjoni tal-asta, idejh sfortunatament għall-plejer kienet il-barra u naħseb ma hemmx dubju fuq li kien penalty żgur mhux forsi. Robert. Naħseb li minħabba l-pożizzjoni tal-id ta' delikt kien penalty, però naħseb li fit-63 minuta ftit qabel il-United kellhom sitwazzjoni mhix simili eżatt imma viċin ħafna ta' Gravenbach li jdejh ukoll kienet sitwazzjoni ħażin u kien penalty wkoll dak. Li ovvjament kien ibiddel il-logħba. Mela, għandna wkoll xi messaġġi x'naqraw Franco Loisio jgħidilna s-sena tajba, Andrea Galia, Alexander Klima u Norman Boħaġar jgħidilna Maguire la difensur striker huwa tajjeb, aħna kien konna nagħmlu dak iċ-ċans ġib fl-aħħar u semma Norman illi anki jiena minkejja li kont nagħmel autogol kull ġimgħa meta kont nilgħab il-5-a-side. Doħud rispett lejn kulħadd. Mela fadlilna minuta. Però biex Antonello biex ngħid ħaġa wkoll forsi Maguire mhuwiex plejer li jogħġob il-kulħadd, però naħseb ma nistgħux jekk nħarsu oġġettivament u jiena mhux il-plejer favorit tiegħi, nistgħux ngħidu li kellu logħba ħażina, kellu logħba tajba ħafna. Anzi, kellu logħba tajba u naħseb li l-manager il-ġdid tal-United għandu fiduċja kbira fih. Naħseb li din diġà riflettit fil-performance tiegħu, ġifieri il-plejer għandu daqsxejn iktar konfidenza naħseb bil-manager il-ġdid. Għalmenu qed nara jiena u qalu li jridu wkoll u fil-pjaniet tiegħu dik tagħmel differenza kbira tal-konfidenza l-plejer mhuwiex plejer ħażin żgur mhux forsi, jiġifieri huwa plejer sod, però ovvjament dak il-ħin ukoll faċli aħna nikkummentaw ta' ngħidu ma l-eċitament ukoll ikun qiegħed hemm ġifieri jekk torqtu naqra l-ballun iktar mill-qiegħ, ovvjament tolielu ta' first time. Meta kont nilgħab daqsxejn futbol jien fallejtar minn dawk. U mhux hekk. Ma naħseb ma kellekx il-miljuni li kellu. Le. Jien kont inħallas biex nilgħab il-futbol. Fem anke l-attakkanti kbar fallu l-penalties. Mela, letteralment minuta kull wieħed biex ittuna l-aħħar aħbarijiet. Alex mill-Facebook page u Robert mill-klabb u hawnhekk ippermettu laqbel xejn ngħid grazzi l-Alex illi wkoll jospita l-kamra sportiva li meta jkollna xi programmi relatati mal-Liverpool dejjem jaċċetta x-shares illi nagħmlu. Mela, minuta kull wieħed biex ittuna l-aħbarijiet tagħkom, Robert u. Jiena xtaqt nirringrazzjak ħafna ukoll Antonello anke l-professjonalità li bija ttella tal-programm, jiġifieri vera impressjonajt ruħi, vera ħadd pjaċir, vera programm tajjeb, proset tassew. Il-grupp tagħna fil-Facebook illum għandu l-fuq minn 2000 membru, ġifieri 2000 u viċin l-400, 500. L-aħħar aħbarijiet li għandna aħna anke nixxerjaw kull tip ta' informazzjoni ovvjament fuq l-injuries, fuq il-players, akkwisti, biljetti, kollox. Ġifieri l-aħħar aħbar li għandna illi għandna availability għall-logħba ta' Tottenham għas-semi-final u anka għal min ħajkun hemmhekk għall-logħba tal-lil jikkuntattjana għaliex jista' jkun li ħankunu nistgħu nakkomodaw xi persuni ġvieħ għandna nies li jgħinu b'kull mezz possibbli biex anke n-nies is-supporters tagħna jirnexxielhom b'xi mod li hu diffiċli ħafna jidħlu fil-ground ukoll u jaraw il-logħbiet.
Grazzi wkoll tal-feedback li tajtna Alex, aħna nippruvaw nagħmlu milli nistgħu biex ukoll intellaw programmi ta' livell. Robert, Manchester United Supporters Club Malta. Aħna forsi kif jafu ċertu nies speċjalment is-supporters tagħna s-sena l-oħra ċelebrajna is-65th anniversary tal-Club Supporters Club f'Malta, l-eqdem Manchester United Supporters Club fid-dinja. Kenna sena mimlija ħafna attivitajiet u forsi dis-sena li ġej issa nikkalmaw naqrax. Ovvjament aħna kollha volontarju ħdimna ħafna, ħadmu ħafna iktar il-membri l-oħra tal-kumitat minni għax jiena kelli ċirkostanzi li forsi ma stajtx nikkontribwixxi daqskemm stajt, ma kellna sena mimlija organizzajna ħafna attivitajiet fuq in-naħa tal-klabb, ġifieri aħna bħalissa qed nippreparaw hemm xogħol għaddej biex nillanċjaw website ġdida. U l-klabb ovvjament nintaqgħu miftuħ għall-logħob regolari u hemm xi attivitajiet bħalissa qed nagħmlu attivitajiet ta' fundraising biex inkunu nistgħu bħala premises tagħna il-klabb ikun kompletament tagħna, ma jkunx hemm premises ġifieri ma jkunx hemm loans fuq u eċċetera u naħseb hija milestone kbira ħafna għall-klabb b'riżorsi limitati jekk jirnexxielna nilħu l-iskop tagħna. Proset tassew lilkom Antonello jekk permettili wkoll. Skużani, orajt, ma nħeġġu aħna l-kulħadd ukoll jidħol membru fil-klabb uffiċjali tagħna li għandna l-Mosta, ġifieri hemmhekk aħna ngħinu b'kull mezz ukoll il-membership. Grazzi immens. Mela, grazzi Alex u grazzi Robert, se mmorru għal waqfa ta' 3 minuti għal-reklami jibqgħu magħna għaliex issa fl-argument li misser nitkellmu fuq is-Serje A u bejnietna naf bniedem li kif se niftaħlu l-bieb se jidħol bir-rankatura aktar minn London Norris u Max Verstappen f'daqqa. Imma tkunu tafu minnu fit-tielet parti tal-programm. Ibqgħu magħna. Proset. Grazzi. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla basta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Għand Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-aqwa laħam ta' kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Jippreparaw ukoll affarijiet homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimni, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna iktar. Ikollhom ukoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Mela żuru il-ħanut ta' Michael's Butcher li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien qabel il-ħanut tal-Lumen 2000 u taraw bajnejkom li m'hemm ħadd taqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna ta' Facebook ta' Michael's Butcher dan li jinsab il-Ħamrun jew inkella ċemplu fuq 2124-8651 jew inkella 79047220.
Mela, merħba lura t-telet parti tal-programm Dotta u Risposta u issa ħanitkellmu fuq il-futbol Taljan u għanna l-ewwel nett għandna lil Mark Xkembri u bniedem milli illum qiegħed wiċċu liktar wieħed wiċċu għaddaw minna kollha, Joseph Magri li nsellmilhom, imma qabel ma nibdew ukoll anburi ta' fejqan ta' malajr lil Roberto De Brincat illi jinsab indispostu għalhekk illum inna l-super sab Mark Xkembri illi daħal mana fakukum koll qegħdin live kull min jixtieq jitkellem li jisaqsi xi domanda lilna fuq it-temi li qegħdin niddiskutu fil-free to do so fuq is-sezzjoni miftuħa għal kummenti. Mela biex illi nibdew bis-Sur Magri llum. Joseph l-ewwel nett is-sena tajba. Importanti tixgħol il-mic s'issa però. It-tieni nett proset ħanejdu hekk tal-suċċess mistħoq tagħkom fis-Superkoppa Italjana, ma qabel xejn ħammur naqra żewġ passi lura x'naf li xtaqt tgħaddi xi kumment fuq il-bidla bejn Paolo Fonseca u Sergio Conceição, forsi tina reazzjoni tiegħek fil-qosor ħalli mbagħad nkun nistgħu niftħula fuq is-Super Cup. Joseph il-mikrofonu. Mela, Antonello, l-ewwel qed is-sena tajba lilek il-Karl u l-Mark u Roberto De Brincat, nittamaw li kif qed inti ikollu fejqan ta' malajr. Jiena naħseb onestament Conceição kien xtaqtu minn qabel ma ġie issa, jiġifieri kont naf li huwa coach rebbieħ, kont naf li kapaċi jmur mal-plejers mir-riżultati illi kiseb ma' Porto. U naħseb però jiena l-ewwel nett Fonseca qatt ma kellu jkun coach ta' Milan. Kulħadd jaf illi kull fejn mar apparti mal-li ġirraba fil-lig Franċiż li mar Roma wkoll kien iġġieled ma' Dzeko kif hawnhekk kellu xejn ma' Leao, ma' Teo Hernandez u ma' affarijiet oħra. Komparat għal meta Spjol spiċċa minn coach tal-Milan raw il-plejers kollha qalulu grazzi tal-li għamilt, grazzi tal-li hekk, mentri fil-każ ta' Paolo Fonseca kull ma kien hemm Emerson Royal Fofana u Musa illi qalulu grazzi. Però jiena t-tort Fonseca naħseb iżballi għamel kien illi ma refax ċertu responsabiltajiet, però t-tort iktar intih il-min qiegħdu hemm. U issa orrajt naqbel ma' deċiżjoni li ħadet is-soċjetà illi qaset il-Conceição, però naħseb deċiżjoni illi ġiet tard wisq. Mela, tard wisq, però issa baħtu l-ewwel tazza. Ekku. Issa ħalli għal fuq l-internet kelmu żjed tartu għandi opinjoni, imma ifimni, xinu, xilkom tirpu Superkoppa Italjana minn fuq il-favoriti. U plus Antonello iridu ngħidu xi ħaġa oħra. Erġajna rajna il-Leao u Teo Hernandez tal-lig tas-sena 2022. Jiġifieri jiena naħseb illi il-final. f'ġimgħa jew finqas minn ġimgħa jiena onestament intom forsi qatt ma niftakar coach li ġie u rebaħ tazza f'ġimgħa. Jiena qatt ma rajtha fl-istorja tal-futbol din. U plus hekk għamel xi ħaġa oħra tajba li turi kemm hemm coach li naħseb qabad direzzjoni hija illi kemm mal-Juventus u kemm mal-Inter id-darbtej kien minn taħt u d-darbtej daw ir-riżultat. Is-sarħila li mbagħad forsi mal-Juventus jgħidu li ġiet kif ġiet imma il-plejers semnu ġie r-riżultat. Anke eżempju tara dik wara r-rebħa tara dik li fid-dressing room kulħadd jaqbes u jixxalaw janna il-coach Conceição jisfem bis-sigarru, hemmhekk tara li naħseb inbidlet l-atmosfera. Naħseb jiena. U temmen issa lil is-Superkoppa. Temmen li Conceição jista' jiftaħ era ta' suċċessi? Min kif qed jidher li iva. Jiena għalija sissa Antonello iridu ngħidu din. Mela rebaħ l-ewwel ġiex logħbiet sewwa. Ma sabx għall-argument il-Como u tim żgħar ieħor il-Venezja. Sewwa. Sab il-Juventus u l-Inter. Ġiex forsi b'saħħithom speċjalment l-Inter. Jiġifieri jiena nemmen illi ħajrnexxielu jdawqa ir-rota u nemmen illi ħajkun kapaċi jdaħħal il-Milan mal-ewwel erba'. Plus illi issa iktar u iktar li hemm żewġ logħbiet neqsin. Kif ukoll sejrin naraw żjed tard il-klassifika. U Antonello skużani nistenna wkoll illi għandu jieħu post mal-aħħar 16 ta' Champions League.
Il-Kanada għandu jifavorikom, jiġifieri jien nemmen li għandkom ovvjament ma jtix tara r-riżultat tagħkom biss tara ħajġri Takku. naħseb il-Milan trid tikkonċentra li tirbaħ iż-żewġ logħbiet li għandha fl-Ewropa u mbagħad minn hemm ovvjament ikun hemm ilda farsi għal quddiem. Mela Mark, Mela ħaġa lejla tajba lil kulħadd kemm min qiegħed preżenti fil-programm u kemm min qed jisma'na. U l-kumplament tas-sena tajba lil kulħadd din l-ewwel opportunità li għandi biex nitkellem live. Issa, mistoqsija għalhekk li rid nagħmel Antonello. X'ġara fil-kamp tal-Inter ġewwa Riyadh u jinkwetak il-fatt li n-Nerazzurri ġa tilfu żewġ derbys f'dan l-istaġun. mela ħanibdew pass pass. X'ġara fil-kamp tal-Inter ġewwa Riyadh jiena lija min nfittex, nista' nfittex l-iskuża tal-injuries, nista' nfittex l-iskuża li kienu qed jilagħbu għal Lautaro, però mhu ħanfittex ebda skuża minn dawn. Jiena lija il-finali u di qed ngħidha b'dispjaċir kbir, il-Milan riduha iktar mill-Inter. Il għaliex l-Inter ma kellniex nitfu switch wara t-tieni gowl kif fil-fatt ġara. Il-motivazzjoni ma nafx ġara ma t-tieni gowl isom għamluha fatta illi ġewwa u fil-fatt ir-risposta ġiet mill-ewwel barra minn hekk statistika li lili qed tinkwitani ħafna u għandek permettu li xejn infitax naqra noti illi għandi hija illi l-ewwel net il-gowl ġie kważi mill-ewwel ta' Hernandez. Però minn Riyadh ġejna b'konklużjoni li ċertu players mhux sfortunatament għall-altezza ta' Inter. Wieħed minnhom minnhom huwa Għażlani illi f'dat tip ta' logħbi tistenna li jekk għandek il-Çalhanoğlu mweġġa' għandu jidħol u jirreplacja b'mod varju. Statistika oħra illi rajt dilġimu fuq televiżjoni u anke fuq il-gazzetta u tkwitatna ħafna hija l-fatt illi Inter ramew diversi logħbiet fl-aħħar 10 minuti u hawnhekk terġa' tiġi l-problema tad-difiża u għalfejn jiena u jekk hawn supporters ta' Inter li qed jisimgħuni ili ta' sena sħiħa li l-ewwel prijorità fit-transfer market issa għandha tkun id-difiża Aċerbi qed jikber, Darmian qed jikber, difesa ballerina u għandna bżonn nissaħħu iktar hemm wara. U iva, jiena jinkwitani l-fatt li tlifna żewġ derbys sena fl-istaġun. Se tgħiduli imma Antonello erbaħ sitta fila u tinistilla minn fuq darhom, imma efibni jiena ngħid għalija minix ħebi bil-wirjiet li rajt ma' t-timijiet il-kbar sewwa Milan kif ukoll ma' Juventus fejn armejna vantaġġ ta' 4-2 fil-kampjonat u issa ma rridux ninsew oħra l-aħwa lil mill-fatt li ma' l-Atalanta irbaħna b'mod konvinċenti. Issa l-Inter, Milan, Juventus, Atalanta, Napoli, Fiorentina daw irridu nilagħbuhom barra minn darna, U s-sitwazzjoni kif inhi li kont qed ibbenna xorta għadni nemmen li b'xi mod nistgħu nżommu l-skudetto ma rridu noqogħdu attenti għax jekk ħajbqa' jkollna dan il-ġeris u d-difesa ħad tkun ballerina ma nafx xejn minix minn Riyadh ma tantx tlaqt b'impressjoni daqshekk tajba biss fimni issa ħsibna fil-logħba li jmiss u naraw minn hemm x'ser jiġri. Mark minn naħa l-oħra intom ħan nistaqsi domanda jiena lilek Juventus fil-fatt qed nara Roberto De Brincat li qed jgħid Klose għadu kmieni biex tiġġudika lil Konsejsawa tiċans ma tridx tirrispondi Roberto. Le, fimna waħda l-ewwel nett jiena minix qed ngħid illi huwa Ancelotti jew Sacchi. Però naħseb Roberto kif stenna kulħadd qatt ma stenna f'coach li ħajjeleb ġiex timijiet b'saħħithom fl-Italja u jirbaħ tazza. Issa mhux qed ngħidlek li ħajjagħmel mirakli, però sissa f'dan mument kien hemm sinjali pożittivi ħafna. Taħt Fonseca, Teo Hernandez, eżempju.
kien qiegħed fuq il-bank u lejgħu Tomori qas kienet jilab. U taw wirja tajba tantu hekk Teo Hernandez reġa' sab ix-xibka. Tajjeb illi ngħidu. Bi free kick perfett. Lejgħu kif daħlu beda il-logħba. Jiġifieri s'issa mhux orrajt għadu kmieni, però s'issa jidher illi diġà naħseb dara l-plejers fiktar finqas minn 15. Mela, ħalli nduna għafu Juventus issa. Mark, fallejtu b'dikra, issa nimmaġina l-pressjoni qed tibda tikber fuq Thiago Motta. Mark, ma nafx jekk intix qed tismana, ma erġa' prova tkellem. Għal xi raġuni. Mux jistama. Mhux Għal xi jistama'. raġuni m'intix qed tistama' Mark. Mela Antonello, sakemm jieħu over Mark, nista' ngħaddi żewġ kummenti jiena please. Mela, le? Mela, hemm x'naħseb. Nista' ma jgħid. Issa all right. Mela, Mark, għajdinna tiegħek ħallu ma taraw x'għandu xi jgħid Kajn. Ara, il-logħba ta' kontra l-Milan ta' nhar il-ġimgħa ħanisqar kienet diżappunt kbir għal sempliċi raġuni. U kont jien bniedem li telfa naċċetta. Imma di nisqar li ma tantx niżlet li tajjeb dit telfa għax bdiet iddaħħal ħafna ħsibijiet koroħ. Meta inti għandek tim biex mi Joseph illi ħanejdu relattivament illi l-Juventus labu 7 minuti aċċettabbli li kienu aħjar mill-Milan. Nemmen illi logħba bħal di m'għandekx darmija. Hello? Issa, il-punt u hawnhekk illi dik kienet it-tieni logħba wara l-oħra biex ma ngħidlikx mod konsistenti tul l-istaġun. Il-Juventus immorru minn fuq ikunu jisom ma jafux se jaqbdu jagħmlu. Jiena nemmen li Thiago Motta żbalja bil-kbir il-logħba kontra l-Milan, speċjalment meta ġew is-sostituzzjonijiet u ħabbu Alla li beda bjildiet jien ma qbilx ma' ċertu pożizzjonijiet li ddeċieda għax jien għalija fuq ġiex logħbiet kon niġġielidha bil-limitazzjonijiet kollha li għandna. Id-diżappunt huwa kbir u l-pressjoni ikbar meta nhar is-sibt jekk il-Bambini Rejt iridu mmorru fl-Istadju Olimpiku Grandi a Torino nilagħbu derby bejn iż-żewġ timijiet ta' Turin li t-tnejn li huma għandhom diffikultajiet kbar biex jiskurjaw. Imma fuq Thiago Motta, jiena ma ngħidx Thiago Motta biss. Jiena nemmen li anke ġunto li jrid jassumi r-responsabbiltajiet tiegħu li s'issa minkejja li fil-kampjonat għadna bla telfa. Aħna s-supporters stennejna iktar. Mhux ngħidlek stennejna li ħanirbħu l-lig jew stennejna li ħanirbħu Champions League. Imma li tal-inqas miżerjament inkunu komdi mal-ewwel erba'. Jiena diġà ma naqbilx mat-tir tal-Juventus li l-aħħar staġuni, ġifieri għandna mill-ewwel staġun li ħadtu l-lig intom. Sa llum qatt ma ġilidna l-lig. Qatt, assolutament. Qatt ma ġejna t-tieni. Issa, mhux qed nippretendi li t-tim jinbena millu mal-għada, d-dinja ħadet 7 tim jgħidu biex jinbniet. Imma fuq Thiago Motta, il-ħsibijiet koroħ tiegħi huma jew qed iwebbes rasu f'ċertu affarijiet, issa tgħiduli mhux hu ingħata l-gwida teknika mid-darba u elf. Jista' jkun ħanistaqsi, jiena m'iniex coach, qatt ma studjajt coach, jista' jkun illi il-4-2-3-1 mhux ngħid li hija ħażina. Xi ħadd preċedentament għal kull logħba kważi trid tkun innovattiv. Isna dejjem bl-istess sistema.
Jien kont nifhem li l-Juventus is-sena l-oħra kien hemm lajta biex ibidlu lil Allegri għax ma jbiddilx forsi jgħid jitqammem ma bit-tepu ħażin tiegħu. Ma Allegri dejjem wasanna x'imkien anke saħansitra bil-limitazzjoni tagħna rebaħna Koppa Italja. Dis-sena m'iniex qed nara la rebħ biex ngħid għax lajna mis-Super Cup, ma jisqas ikun jafu se jaqbdu jagħmlu. U li minn hekk veru tgħidu li hemm l-injuries mid-darba u elf. Imma it-tim naħseb li ma ġiex mibni kif kellu jkun mibni fis-sens jew inti b'attakkant wieħed da kien jaf li miliek iktar off mill-Lyon. Biex kompletax l-akkwisti li saru fis-sajf ma tantx qed irendu qed nitkellem fid-dawla tal-akkwisti l-aktar intefqu l-flus fuqhom, jiġifieri Cup Miners. Sa Cup Miners forsi nasalna laqajn illi kien imweġġa pre-season sura ma kellux. Imma urrid jidra ambjent ġdid. Imma l-ieħor għalkemm l-aħħar ġiex logħbiet li lab wara naqra progress issa għadu ma wex il-veru potenzjal tiegħu. Jiġifieri jekk il-Juventus ħajspiċċaw barra insejja nerġa' ngħid is-Super Cup. Mek dan huwa xi preludju għat-tieni round li ġej kien da żmien sena li bdejna downfall kolossali. Probabbilment minn meta Ġuntolu ddeċieda jġib il-mod ta' se nerġa' ngħid. Kien hemm ir-riskju meta tbiddel coach kien mal-motta mal-Juventus mhux il-motta mal-Bologna dejret iżomm ma' ġo mal-Bologna forsi jgħaddi kollox dment li jsalvaw u li jiġi oltre meħba bih. Mal-Juventus ma tistax tagħmel dawn l-affarijiet. Imma jiena l-affarijiet mhux qed narahom ċari kristalli. U jiena eżempju għandi question mark kbira jekk huwa veru minnu li ħajħdu lid-difensur tal-Barcellona l-Urugwajan ismu mhux qed jiġini fil-sini forsi xi ħadd minnkom jgħidli li Dak stanċe xi ħaġa hekk għandu. le kien imweġġa blar jismu jekk ittuni ċans nidħol niċċekkja. Da terz tal-logħob fl-aħħar 5 staġuni ma labux, mela aħna qegħdin biex nippopolaw il-J Medical. U jiena neqpantenni li l-ikbar problema tal-Juventus li minn diriġenza u minn coach l-owner speċjalment fl-aħħar snin veru tefa' 900 miljun u salva l-Juventus minn frakass fl-2006. Biss però ma narax attachment ħanuża l-kelma bl-Ingliż li kien juri Agnelli fil-perjodu ta' presidenza tiegħu. Jiġifieri il-puntu li anke bħala president hemm Ferrero li huwa bniedem rispettat, imma fid-dinja tal-futbol hija differenti mid-dinja in-normali tan-negozju. Jiġifieri hemm affarijiet mela il-plejera Urugwajaniet Araujo. Araujo. Da rajt l-istatistika dal-biża kemm tileflop, ma nafx. U inti tneħħil Danilo issa mhijiex għannejlek li Danilo huwa superstar imma kien bit-tepu l-ħażin kollu tiegħu ma kontx inneħħi issa u x'inhu l-kapten u żgur kien jixaqlu iktar rispett minn hekk. Hemm affarijiet li jiena u jien l-ikbar li ma naqbix Mark. Jiena ma jenħadd huwa l-goalkeeper, jiena qatt ma kont immur għal Di Gregorio. Ma qatt ma mmur Però tini naqaċ Mark, skużani. mhux qed ngħid minħabba l-autogo. Ma dak għandu dem interest. Tgħidu li motta mhux mal-Inter kien. Konġel ismani, Mark, ismani waħda. Jiena ħaġa ħanejt, jiena onestament, meta Juventus ġew biex jieħdu l-Thiago Motta. Kieku jien kont Juventus ma kontx nieħu pjaċir qala. Intom kollu kbar minni, tiftakru meta lippi mal-Inter? X'kien ġara? Jiġifieri jista' jkun li forsi Motta qed jilbes maskra. Ma nafx, imma jekk qed jagħmel hekk qed jaraq il-karriera tiegħu wkoll ta'. Għaddiet li minn rasi, mettiex
hawnhekk, tkellimta ma' ħbib tiegħi Juventini u hemm infermament jistqar hekk, imma ħanpoġġi dis-sitwazzjoni bil-kontra, kieku jiena coach professjonali. Issa intom tafu li Juventin. Mark, nitolbok iżomm ftit fil-qosra għax qed ndaħlu l-kart u ħanala qabdi. Kieku jien plejer professjonali u coach professjonali, imma ma jibatux għalija Juventus, jibat għalija tim li huwa rivali, inti taħseb li ma nagħmilx l-almu tiegħi biex fil-karriera tiegħi ma jkolli suċċess. Ma nafx. Kollox jista' jkun, ma neskludix dik li qed tgħid inti imma. Mela, nista' nibda jiena? U għed pasem fuq il-Superkoppa kara ximpotanti xi punti fuq il-loba Mela. nitkellem fuqha. Is-Superkoppa x'inhi? Tazza, mhux dik. Suppost tazza bejn ir-rebbeħ tal-Scudetto u ir-rebbeħ tal-Koppa Italia. Issa. Jiena li huma żewġ finals u kull final tista' tmur naħa jew oħra. Irrilevanti jekk hux qed jilagħbu David u Gulija, one. Nibdew bil-rebħa tal-Milan għaw kontra il-Juventus. Kif skaturat devjazzjoni sfortunata ta' Gatti. Hemmhekk naraw x'ġara. U mbagħad jgħid bħal mejlek Italjan la fortuna aiuta l-audace. Kienu żewġ labiet, il-Milan iva għamlu kambjament għax il-mentalità u l-moħħ jilagħbu rwol importanti ħafna, biss nemmen li in the long run dir-rebħa ta' Milan għal-jom ħatkun detrimentali u għall-Inter ħatkun ta' xi ħaġa li ħaġġibilhom il-psike tagħhom tagħhom dak ix-xokk li in the long run nemmen li l-Inter ħajbenefikaw minn din. Għalfejn qed nitkellem hekk. Kif tafu jiena kelli naħseb daqsxejn simpatija wara r-Rom iktar mal-Milan mill-Inter. Qed nitkellem hekk tafu kif nitkellem min imparzjali, imma naħseb li di tal-Milan għalihom dit-tazza l-events kif ġew ħajkun hemm ferħ momentanju imma long run naħseb jiena jinbirisbek kollu leħ kon se jsaw jalla nkun żbaljat. Naħseb għal-kampjonat Taljan għadu żgħir. Fis-sens li inti għal-kampjonat Taljan ċerta maturità. Issa meta ngħidu ċerta maturità, ċerta esperjenza f'kampjonati oħrajn. Pereżempju, tgħid li għax Portugiż le, Mourinho m'għamilx suċċess fil-kampjonat Taljan, għamel. Imma hemm naħseb li din l-euforija kollha tal-Milan għandhom raġuni jfirru reputazza. 200 sena oħra, meta aħna laqas ikunu jafu min konnana, u ħajraw l-Bodoro tas-Superkoppa tal-2024, ħajsibu Milan. Imma din il-lo issa jaf il-Milan għandhom laguni li forsi mhux ħajaraw għax ħajkunu fuq l-orlo dell-entużjażmu. Issa, tkellimna fuq it-tazza ħejja. U fuq daw musta nitkellmu tajna Le, jiena xtaqt ngħidlek l-ewwel prosa tal-logħba kbira li għamiltu. Jiġifieri bażikament. Eżatt, mela, għandna 3 minuti, l-aħħar 3 minuti qabel ma morru għal-reklami nużawhom fuq il-Lazio, jiena kull ma se ngħid hekk Karl ħadd ma titik iċ-ċans titkellem huwa biss 3 kelmiet. Anzi, 6 għax huwa bit-Taljan però. Ser Claudio Ranieri ha colpito ancora. Fidejk, 3 minuti nitkellmu fuq id-derbi u morru għal-reklami x'għandu nitkellmu fuq il-futbol lokali wkoll. Coach li da rebaħ 5 derbis minn 5 derbis. Ir-Roma għamlu żball dis-sena. Hija tkeċċjata De Rossi, sfortunatament ġabu l-Juric u da għamel ċerta ħsara li tista' tgħid hija irreparabbli. Jista' jiġi salvat il-kampjonat
Personalment, nemmen jista' jiġi salvat dan l-istaġun jekk nerbħu il-Koppa Italja u dik tkun tfisser ukoll stilla tal-fidda. Jalla, onestament, li din tiġi taħt Claudio Ranieri. Kont sfortunat meta kien fit-tieni fażi tiegħu li ma ħaxillik, imma nixtieq onestament kellek tgħid li x'tixtieq. Dis-sena nixtieq li ir-Roma nġibu l-istella d'arġento taħt Claudio Ranieri għax il-qari kbira li għandu dan ir-raġel għar-Ruma, ifimni dan fil-li pensjonant ta' 72 sena fil-li f'daqqa waħda issib reġel f'dak l-antagonizmu irri kollok mhux qalb imma qalb enormi għal-Ruma. Issa, ħankunu ċara. Rajna kemm prot tara s-sajts ta' Ruma, kulħadd jaqla l-Dovbik. Imma kellek tara Dovbik x'għamel, kemm mal-Milan, kif ukoll mal-istess Lazio, it-taċis tremendi li għamel, l-assist li għamel u ma tal-bliħ. Jiena lija kemm mal-Milan u kemm il-goals intih 50% mertu tagħhom. Għax bli għamelu bit-teknika tiegħu hija enormi. Issa, nitkellmu id-dritt. Vera rbaħnilhom imma mhux se nibda ngħidilkom dan. Mat-tinħaf bżgħid għax ma kinux żien l-Lazio u attakkaw. Jiġifieri jew nitkellmu l-affarijiet kif huma, jew ħanoqogħdu fraħtu, ovvja li fraħt, imma jiena bdejt ngħid qed tiġibuna dro. Għax attakkaw. Biss ir-Roma fimni hemm il-kwalità, hemm il-potenzjal u kif semmejtu l-ewwel ċerti players ma' ċerti coach ma nafux ġara jien ukoll niskanta kif plejer bħal Hamels ħajt wara ma qatt ma lab ma Juric. Imma daw huma affarijiet ċerti coaches forsi ma kellux grazzja miegħu imma. L-importanti li r-rebħaġiet ir-Roma ħebbadna it-triq sewwa u jalla għas-sajf li ġej f'Ruma naraw coach bħal Allegri jew Ancelotti għax naħseb il-mument li Ruma terġa' titla' hemm fuq jgħid fil-viċin ukoll. Mela, grazzi lil Karl ta' dan l-intervent tiegħu u grazzi wkoll għaliex issa Karl ser ikollu ħallina ibqgħu magħna għaliex wara ta' 3 minuti ta' riklami għandna kwarta ħamra. Nitkellmu ftit fuq il-futbol lokali. Għana dan waqt inkunu magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok missierek jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-aqwa laħam ta' kwalità bi prezzijiet raġonevoli.
Jippreparaw ukoll affarijiet homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna iktar. Ikollhom ukoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Mela żuru il-ħanut ta' Michael's Butcher li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun, fejn kien qabel il-ħanut tal-Lumen 2000. U taraw bajnejkom li m'hemm ħadd taqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna ta' Facebook ta' Michael's Butcher, dan li jinsab il-Ħamrun, jew inkella ċemplu fuq 2124 jew inkella 79047220. Merħba lura l-aħħar parti tal-programm Botta u Risposta fejn nista' flimkien ma' Joseph u Mamar għandna qismu 10 minuti kwarta nitkellmu fuq il-futbol lokali. Sfortunatament però se ikollna nibdew fuq nota negattiva wkoll din il-ġimgħa kellna inċident naqra ikraħ ta' traffiku ġewwa pajjiżna li ħalla vittma il-plejer ta' Victoria Stars Alejandro Brincat li hawnhekk ukoll qegħdin naraw ritratt tiegħu. Minna fil-post ukoll pubblikament jiktir li fisem it-tim kollu tal-Kamra Sportiva offri l-kondoljanzi tiegħi lill-familjari ta' Alejandro u lill-Kumitat Staff Club Partitari ta' Victoria Stars għal din il-mewta traġika. Forsi ma naqsaw kummenti minnaħa tal-panel anke minħabba l-fatt li Joseph jaf sew il-Alejandro minħabba illi kien il-lab ma' Rabat Ajax u ma tanki forsi kummenti minnant Mark ukoll rigward din it-traġedja. Joseph fidej. Importanti tixelu l-mikrofonu, kieġibkom. Skużani, le, jena basikament l-Alejandro kont ġifiri ma kenniex dik il-ħbib, mux ma konniex bib, konna nitkellmu ġifiri, pero da l-axħar jisna ma bqajniex daqsek qrib. Jiena dejjem niftakru li għal-kem kien ma' timi toħra l-axħar li tqajna dejjem kien żamm f'qalbu it-tim ta' Rabat. Alejandro ħajibqa' magħruf għal dak li ġara lura fl-2018 meta konna salvajna u wieħed bl-iskor ta' Furjana, l-Furjana kienu waqgħu section C u Rabat kienu salvaw section B. U niftakar li Alejandro kien skurja l-ewwel gowl u dakinhar kien f'delirju ta' ferħ kbir. Ovvjament hija ħasda tkellimt ukoll ma' ċertu players li labu miegħu dejjem jafu bħala tifel Allegrus, tifel Grintus. U kif dejjem ngħid iskanta l-imħabba lejn Rabat. Jiena ngħidlek li kieku ma ġarax dak li ġara sfortunatament nhar it-tnejn li għadda, jiena nemmen illi sooner or later konna nerġgħu naraw biflok tar-Rabat il-Alejandro. Għax nemmen illi għalkemm marma tiem oħra ma ħażabbar, ħażabbuċ l-imtarfa bil-żabbuġa. Nemmen illi r-Rabat dejjem qalbu baqgħet ġewwa ir-Rabat. Jiena nixtieq nibgħat il-kondoljanzi lilu u l-familja tiegħu, speċjalment il-Missieru Pawlu Brincat li wkoll huwa ex-member tal-Kumitat u naħseb Antonella wara din it-traċedja li seħħet nemmen illi meta nkunu din fil-karozza nsuqu u anke jekk nkunu maġlin dejjem għandna naħseb insuqu b'mod illi nżommu siguri lil nfusna u lil dawk li jkunu wkoll fit-toroq. Min hawn nagħti l-kondoljanzi
lill-familjari u l-ħbieb tiegħu l-ewwel ħaġa. Hija ħasra fis-sens nimmaġina u issa ngħidlek il-verità jiena nqalleb anke waqt li kellna riklami il-klabb tal-Birgu jinsab ix-xukjat, dak kien għadu jilgħab magħhom f'xi ftit minuti il-ħadd l-aħħar nilgħab. Dejjem appell wieħed moħħna hemm fis-sewqan illi meta għandek steering f'idejk, għandek arma f'idejk. Tużajx biex tweġġa' lilek innifsek jew il-ħadd ieħor, issa ġara li ġaraw kien li kien I mean mhux ħanidħol fil-mertu tal-inċident m'iniex espert tat-traffiku, imma jiena dejjem ngħid li fil-ħajja għalli sar ma tistax bidlu l-passat, imma għall-inqas ejja nieħdu talima li kif qal x'ismu Joseph, hekk inkunu maġlin, jew konna xi ħsibijiet fuq rasna jew forsi drink żejjed ġo moħħna, dejjem hemm mezzi oħrajn alternattivi li tista' tuża. Antonello jekk ma jimpurtax ngħid dan il-punt, tajjeb illi nfakru illi nhar il-ħadd fl-4:30, ġifieri qed nitkellmu kważi 29 jew 30 siegħa qabel ma ġara dak l-inċident li kien qed ngħid fil-għaxija Alejandro lab l-aħħar logħba tiegħu mal-Birgu u lab kontra ir-Rabat, ġifieri naħseb għall-klabb tar-Rabat. Eżatt, ġifieri kien hemm ix-xogħol però l-klabb tar-Rabat l-istess hija telfa. Però Antonello ħaniddevjana għal kollox mill-isport biex nitkellem fuq dan il-każ. Irrid da dubju ta' xejn. Naħseb nikkundanna ċertu tratti illi dieru wara illi ġara da l-inċident illi ma nafx kien il-punt li ttellaw ċertu tratti ġifieri għax naħseb bażikament dawk il-tratti Mod ħażin ta' kif tuża social media, eżatt huma mod ħażin però barra minn hekk Antonello huma il-melħ fuq il-ferita tal-familja u ta' dawk li kienu l-aktar qrib tiegħu. Eżattament. Jiena ħaġa ħanejt, jiena li ħanamilha ċara minn issa x'qed ngħid nirreferi għal każ tiegħu l-sema taċ-ċikliżmu, imma jiena li hemm bniedem li nħobb ħafna roti, rispett lejna li għandna rota fi triq huwa totalment zero. Riċentament jien tibta bniedem illi ma tantxina xi avventurus immur ħafna bir-rota fir-Raba għal grazzja t'Alla in-naħa tiegħi ħaż-żabara tbaqa' mmur lejl Karkara x-Xajra Witilajn. U għaddej minn riċentament minn Ġosqaq għal bir-Raba u wieħed tilab vann xkanat qisu qiegħed il-kwarta mil ħalfar li ma kontx ma' ġenb u li ma kontx b'sebgħinejn jekk aħħanni ma' ħajta sejjieħ kien. Nerġa' ntenni mhux qed ngħid hekk għall-każ li tiegħu ta' dan m'iniex ħanidħol f'dal-każ. Alla l-bambini tieħi l-glorja tal-ġenna, smajt ħafna kliem kemm kien u jħobb liż-żewġ uliedu, imma ejja nitalmu minn dawn l-aċċidenti għax miskienu li tela msiken ikbar il-ġenituri tiegħu. Rajt il-messaġġ tommu ġabni qalbi ġunġnina. Jiġifieri għax msiken min irid jaqpa' warajh. U l-ar ħaġa naħseb li ġenitur jista' jkollu u li jitlef il-uliedu qabel jiġi nieqes u jew hija. Naħseb li hija l-ar ħaġa li jien m'għandix tfal, imma jmin. Ara ħanejlek waħda, ejja ngħidu issa li qed nitkellmu fuq dal-każ. First of all, hawn Malta għal min huwa dilettant tal-karozzi kif nisma' mill-ftit li nisma' kif kien Alejandro, hawn Malta m'għandniex fejn insuqu b'ċertu speed. Dak huwa fatt. Issa ħaġa oħra minn hekk l-ewwel nett, issa kulħadd orrajt vera irid jieħu ħsieb tiegħu innifsu iktar kif isuq. Però jiena nemmen illi ċertu roadblocks m'għandhomx isiru biss lejlet il-bitu l-ewwel tas-sena. Jiena ngħidlek f'ċertu areas fejn ikun hemm ċertu divertiment bħal San Ġiljanu hekk nemmen illi hemmhekk għandu jiżdied l-infurzar. U qed trendim ukoll. Ekku, però jiena fuq ħaġa oħra, San Ġiljanu però fuq ħaġa oħra fuq dan binalija fuq din il-ħaġa oxxena li ġrat li ħarġu ċertu tratti ġifieri. Dik assolutament ma biex magħha. Jekk vera, jekk forsi hemm ħiel minn seta' ġara, minn seta' għamel hekk, speċjalment jekk ħadu xi ħadd li kien fuq il-post tax-xogħol li suppost qed jipproteġi,
u ħaċertu tratti. I'm sorry, hemmhekk li tkun hemm xi ħaġa li trid issiru. Għax jiena Għafat naħseb issa fejn fien Joseph għaw liġijiet ħorox, ekku, ma però daw il-liġiet ħorox Mark ma nafx fejn. Ejwa, naf xi tittejt bija. Jiddispjaċini. Is-saħħa maż-żejr. U anka li eżempju noqogħdu Tajfa mal-kbir. u anka meta kien hemm mhux dal-każ biss każijiet oħra li forsi noqogħdu ngħidu għax kien hekk u għax kien hekk ejjew naqtawhom dal-kummenti. Ejja niftakru fl-uġuħ li tħossu l-familjari, l-uġuħ li tħossu l-ħbieb. Issa Mario Mulejt jieħ il-mistieħ ta' dejjem. Għalhekk qed Ma noqogħdu nirrispettu nitfgħu dellieħ fuq koroħ fuq bniedem illi diġà telaq. Ejja nġibu r-rispett. Ekku, hija xi ħaġa illi etikament għandna wkoll nikkundanaw. Bis-seħħa għandha u diskors ħalli. U dan ġara Malta. Ħalli nagħmlu dal-suġġett. Melux ġara każ l-Ingilterra tal-West Ham. Ġifieri xi kultant il-plejers idu jkunu simbolu diħana naqbija u sfortunatament jagħmlu għal. Jiġri li ġara. Mela, nelbu għal-futbol mill-għawb. U fil-fatt kont se nitkellem fuq il-kampjonat amatorjali wieħed. Kellna daw ir-riżultati. Mela, Persapura per wieħed ma ħattart, għallu ma skal web wieħed, Sejtun Corinthians wieħed Kirkop xejn u qasin tendu stejmen li xej, Pembroke Atleta 4 Msina St. Joseph 2 Orbit 2 rendi xej. Il-logħba illi ironikament Għonna għet nsemmu Torrent Stars 4 Rabat Agents wieħed Xajra Tornadoes 3 San Juan 3 u mill-li tinna il-klassifika b'semmu St. Peter 28 Torrent Stars 25 u għazajt tendu 27 San Juan 23 Xajra Tornadoes u għattat 21 rendu Orbit 18 mill-li għaw Kirkop 12 Pembroke Atleta 9 Sejtun Corinthians 5 Gargur 4 Marsa Scala u Rabat Klieda Msida 2 Joseph iż-Żejtun rebħu l-ewwel logħba tal-istaġun. Pembroke reġgħu rebħu naħat isfel tal-klassifika qed ikollna naqgħa li issa. Ekku, fil-fatt jidher li ħajkun hemm logħob ferm interessanti fil-jiem li ġejjin, jidher li wkoll aħna Rabat immisna ma' dawk it-timijiet li qegħdin ukoll f'qiegħ il-klassifika, issa jmissna Marsa Scala Żejtun u Msida. Ovvjament, tanto li ħajsir interessanti, daħat ma jrid jaqa' fit-tielet diviżjoni fl-art diviżjoni, allura naħseb illi ħan nistennew logħob illi kull tim ħajati ċertu grinta. Jiena ħanitkellem fuq it-tim tiegħi Rabat li nakbur li nagħmel parti minnhom li bħala kumitat li mkien mal-coach li Borx nsellimlu minn hawn qegħdin naħdmu b'mod ta' support għax nemnu illi għandna bil-plejers u bil-materjal li hemm nemnu illi kapaċi nassuguraw postna fit-tieni diviżjoni fil-kampjonat għall-istaġun li ġej. Mela, se ngħaddi kummenti ieħor vera żgħir ma nafx forsi il-Mark jista' xjara l-grafika fuq it-Challenge League. Kumment żgħir ħafna ħanagħmlu riżultat tat-Challenge League u tal-Premier League. Mela fil-Challenge League Mark rajna li Sweden United rebħu l-konfront dirett kontra Pieta Hotspurs u hekk ukoll saħħew posthom fit-tieni post mal-Marsa. U rigward il-Premier League jispikkaw hemmhekk għandna żball żgħir Marsa xlok il-Ħamrun Ħamrun Spartans taw 6 Marsa xlok. Żball żgħir minn ħadd jiskużaw u kien tispikka rebħa ta' Bar St. Patrick's Muslima Wanderers. Kumment fuq dawn iż-żewġ lobiet fuq dawn iż-żewġ riżultati wieħed mill-Premier League u wieħed mill-Challenge League qabel ma nitkellmu fuq l-FA Trophy. Ara, il-Challenge League huwa kampjonat kif kelli l-opportunità li ngħid fil-passat li huwa bilanċjat ħafna. Apparti t-tim tal-Belt li jonqoshom lobby diretti tipo kontra l-Marsa, jekk minix sejjer u ma nafx labux ma' swieqi wkoll. It-timijiet ta' warahom hemm ħafna bilanċ. Hemm is-swieqi, hemm il-Marsa, żgur, hemm il-Pjetà kif qed tgħid sewa sew inti. Jekk mhux se żball ir-Rainbows mhumiex qegħdin xi maqtuwin ħafna minnhom lanqas. Għalhekk ukoll, speċjalment wara rebħa kontra Fgura. Ġifieri jiena nemmen
fil-kampjonat tal-Challenge League. Tgħid li mhux kullimkien jista' jmur kullimkien imma rebħa tista' tollik jaf jiġi l-weekend li ġej u terġa' titfek l-isfel. F'ħakkatajn jiġifieri f'weekend jew tnejn fil-isipru fuq jew isipru isfel. Nemmen li tkun taqtija kbira, l-ħaġa nemmen li ċertu timijiet ħajkunu top pożizzjoni denja għall-belt. Qed nitkellem speċjalment għall-Marsa meta jilagħbu u għandi nifhem illi laqas il-lobit ma' timijiet l-oħrajn ma jkunu straightforward meta jiġu konfronti diretti. U kif qed naraw u anke nitkellem ma' ħabib tiegħi segwi l-belt mod partikolari, speċjalment timijiet jalqulhom ħafna lill-belt. Jiġifieri dik il-logħba partikolari li semmejt inti għalkemm jien ma segwejtix, imma literalment hija logħba tipika tal-ewwel diviżjoni Maltija ħanejdu hekk. Issa, rigward ħaż-żabbar, fl-istorja Naledi tiġi t-tieni rebħa wara li kienu rebħu l-Sliema fit-Trophy min-1983 u għattim ta' żabbar huwa suċċess. Kif sajt nifhem jiena xil-logħba ma segwejtix imma rajt il-highlights. Il-kollettiv ta' ħaż-żabbar daħħar 5-6 logħbiet taħt minn mindu bidlu l-gwida teknika tieb qegħdin anke jintroduċu tieħdu xi plejers ukoll Maltin, irritorna Gianluca Zammit ukoll Jurgen Pisani, ġieri t-tim qed isaħħuh għalkemm wieħed mill-goalkeepers. Iżjed jiena mbagħad sorry? Fuq ħaż-żabbar qed titkellem? Fuq ħaż-żabbar issa qed nitkellem għax saqsini ħaż-żabbar huwa kontra Sliema. Rigward is-Sliema jekk ikun kelli poġġi euro, xagħti jgħid li poġġi euro min jirbaħ il-lig, kont ngħid li Sliema tirbħu l-lig. Jien nazzarda ngħid li minkejja l-Sliema dejn il-fuq fil-klassifika, jiena naħseb l-istess Sliema stennew iktar. X'nemmen jien m'iniex fil-kamp Slimis ngħidlek il-veranda ħabib tiegħi mitlem ma tantx ma kellimtux fuq hekk, ma għammax nibadlux ma ħossniex komdu. Not insaqsih perse fuq il-klab ta' Sliema xejn li speċjalment xi interessa kemm ma żommx magħhom ma jmin. Jiena issa Sliema milli kont qed nipprova anke nsegwi x'qed jiġri fil-kamp ta' Sliema, anke supporters tagħhom iggergru illi mhux qed jiskurjaw biżżejjed, stennew xi ħaġa iktar fil-forward line. U ħaż-żabbar sorprendewhom. Issa ġiex affarijiet minn din l-logħba, l-ewwel ħaġa ħaż-żabbar x'ħanallimhom jiena imma ma jridux għax rebħu din l-logħba ma' Sliema qishom garantit il ħajrbħu l-logħob maż-żgħar. Għax nafu li maż-żgħar mhux dejjem rebħu l-logħob. Speċjalment mal-Melita la fil-first, ġifi ċenġi u laqas dis-sena. Rigward is-Sliema taf tkun taħdem both ways, taf tkun ix-xokk li tagħtihom il-boost biex jerġgħu jiġu ftaħħom, jew nkella iddamdamhom xi ftit. Ma nemmen li l-kapaċitajiet ta' Sliema, speċjalment l-abiltajiet ta' coach bravu bħal huwa Paolo Zammit, nemmen li jirritorna fit-triq tareb ma jdumux. Mela, U jkun challengers għal post fl-Ewropa żgur. Mela, il-ġimgħa ser ikollna wkoll il-logħbit tal-FA Trophy, ħarsa mal fuq il-logħbit li ser ikollna għada fiċ-ċentinarju sur il-Mellieħa sajrin Sqrendi u fil-Golsom Stadium Shire United kontra Victoria Hotspurs. Tibt wara nofsinhar fiċ-ċentinarju Naċarajn Smerita ħamlu Spartans fuq United, Tony Mezzina Stadium, Birkirkara Balzan u Marsa Flok Mosta fil-waqt li fil-Victor Tedesco Stadium, Pietra Hotspurs kontra Marsa, Sliema Wanderers kontra Ain Silem. Il-ħadd mbagħad fiċ-ċentinarju 4 logħbiet illi wkoll naraw bl-għenwa tal-grafika li Athletics Barzin Petri, Gudi United, Gżira United, Valletta SK, Victoria Wanderers u Tkura United għattart fil-waqt illi fil-Victor Tedesco Stadium, Floriana jilabu kontra Xewkija Tigers, Hibernians kontra Zembuċ Rangers,
jalqu għala Saints kontra St. Andrews. Jiena diversi konfronti mill-Premier, biss konfronti li qed jattirana ħafna huwa dak bejn Pieta Hotspurs u Marsa li ser ikun nassib fil-Victor Tedesco Stadium, Joseph. Mela, Pieta Hotspurs u Marsa, fimni, ġiex timiet li kolla din il-challenge għaw challenge li, Antonello. Jiena naħseb ovvjament, naħseb illi it-tnejn li huma ovvjament jiddu jerbu kull logħba, però f'dan l-istadju nemmen illi it-tnejn li huma iktar huma ffokati fuq iċ-challenge league biex jieħdu post, speċjalment il-Marsa ilhom żmien jammiraw li jkunu Premier. U din is-sena l-iktar li l-iktar avvanzati nemmen illi qed joqorbu, ġifieri jiena nemmen illi fil-COVID, għax kienu tista' tgħid telgħu. Eżatti. Regolamenti Dak iż-żmien. Eżatt, Mark, ġifieri bażikament jiena naħseb illi l-main focus ta' ġixtimiet iktar ħajkun il-challenge league milli daħal jinslu biex jerbħu, però nemmen illi it's not their main focus. Minnaħa l-oħra Mark għandna diversi konfronti mill-Premier, bejn żewġ timijiet tal-Premier, jiena ħammur fuq żewġ lobiet. Naxxar Melita li ħadd intlab is-sibt fis-satej fiċ-ċentenarju u Marsa Xlok Mosta li ħadd intlab fl-4:30 fil-Bezzina Stadium qed imur għandha żewġ lobiet partikolari għaliex naħseb li huma l-iktar żewġ lobiet bilanċjati li hemm bejn żewġ bejn. Ekku, letteralment, daw insertaw tal-Mostax il-Mosta labu mat-top 6, imma kienu fil-qiegħ tat-top 6 u Marsa Xlok kienu il-fuq fil-bottom 6, għakkun letteralment veru konfront bilanċjat, pero jiena nemmen li xorta il-main focus jieqpa il-kampjonat għal daw iż-żewġ timijiet. U iktar fil-konfront li joħor innaxxaru l-Melita, żgur it-targets ta' dawn iż-żewġ timiet huma li jsalvaw fil-Premier, speċjalment naxxar l-opening ground fil-bottom 2. U Melita lejt miem l-opening ground naqsu naqra xi raġuni jew oħra mir-rendiment verament eċċezzjonali li kienu bdew bih. Jiġifieri kif tajjeb inti ħajkun ġiex lobiet jaħarqu, forsi tgħid ħasra li ġew f'dan l-istadju bikri ta' din il-kompetizzjoni, imma mbagħad wara kollox ġini s-sabiħ tal-kompetizzjoni li żewġ timiet tal-Premier jistgħu jiġu kontra xulxin mhux biss lejn it-tmiem. Minnu l-aqwa jħawad bil-Malti, aħna dejjem ngħidu. Eżattament. Mela, grazzi Mark, grazzi Joseph tal-interventi tagħkom. Lejla, grazzi wkoll il-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom il-Katalan, The Barber Room u Michael's Butcher. Kif fakkart ukoll dan il-programm se jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna. Għal dasan tisir titlu tafzu like u subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut li noħorġu aħna minn ħina li hemm ukoll il-programmi kollha tal-istorja ta' botta u risposta u diversi programmi oħra hemmhekk. Botta u risposta illi ritorna nhar it-tnejn li ġej fejn se nkunu qed niddiskutu diversi temi għadda rridu nikkonfermaw xi affarijiet u mbagħad inħabbru il-panel iżjed tard matul il-ġimgħa. Il-kontenut tagħna ma jispiċċax hawn għallejla għaliex qed nistennew li noħorġu r-riżultati ta' sezzjoni D tal-kampjonat ta' żgħażagħ u hawnhekk ippermettuli forsi ngħid grazzi kbira lil Karlo Paċ ukoll għall-assistenza enormi illi qed itina fejn jidħlu r-riżultati tal-minors, grazzi wkoll lil Joseph illi okkażjonalment is-sezzjoni tar-Rabat itina naqra daqqatit fuqha. Għaldastant botta risposta se jaqafaw. Stay tuned minn hawn ftit ieħor noħorġu riżultati ta' sezzjoni D. Bil-bqija sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar it-tnejn li ġej jien ma tfadal li xejn ngħidilkom grazzi tal-li segwejtu l-programm tal-lejla. Lejl tajjeb il-kulħadd bilha. Raġuni waħda għalfejn għandkom issegwu l-programm ta' nhar it-tnejn. Nhar it-tnejn se nħammru lilna mser il-ġdida tal-paġna tagħna, jiġifieri stay tuned. Lejl tajjeb u ħsieb.